Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-paċi ma'kom. I would like to welcome our English-speaking guests. Welcome to this Eucharist at the end of the year 2020. A prayer of thanksgiving, but also a prayer that we may enjoy good health, peace and prosperity in the new year. Huti ejo narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom Huti li jien għadni ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej dmirijieti. Tija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-Anġlu qaddisin kollha u lilkom Huti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias acibus tibi propter maniam, gloriam tuam. Domine Deus Rex celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filio dicenite, Iesu Christe. Domine Deus anius Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipete precationem nostram, qui
sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris, in gloria Dei Patris. Amen. Nitolbu. U Alla intrit li l-imqazza Marija ssirom mibnek u tibqa' verġni. U hekk offrejt lill-bnedmin kollha l-ġid ta' salvazzjoni għal dejjem. Għamel inħossu l-qawwa tat-talb tagħha lina. Aħna li biha lqajna lil min tagħna l-ħajja. Ibnek Ġesu Kristu Sidna, li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu, Alla, għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tan-Numri. Il-mulej kellem lil Mosè u qallu: kellem lil Aaron u lil uliedu u għejdilhom: meta tbierku lil ulied Iżrael, hekk għandkom tgħidulhom. Ibirkek il-mulej u jħarsek, jixħet il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħniena. Iħares lejk il-mulej bimħabba u jagħtik is-sliem. Hekk huma jsejħu ismi fuq ulied Iżrael u jiena nberikhom. Il-kelma tal-mulej. Iħenna lina Alla u jberikna. Iħenna lina Alla u jberikna. Idawwar għal fuqna d-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art triqatek fost il-ġnus kollha s-salvazzjoni tiegħek. Iħenna lina Alla u jberikna. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ għax triġi l-popli bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Iħenna lina Alla u jberikna. Ifaħruk il-popli o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarfa l-ieħor. Iħenna lina Alla u jberikna. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Galatin. Ħuti, meta waslet il-milja ta' żmien, Alla bat lill-ibnu, imwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi, biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi, biex ikollna l-adozzjoni ta' ulied. U għax intom ulied, Alla bat l-Ispirtu ta' ibnu f'qalbna, jgħid Abba, Missier.
u hekk m'intix iżjed il-sir, iżda iben. U jekk iben, werrit ukoll bil-grazzja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Alla fl-modi kellem lil-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' Ibnu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien ir-rajja marru jaġlu u sabu lil Marija u lil Ġuseppi bit-tarbija mimduda f'maxtura. Kif raw dan, dew jarfu b'kull ma kien intqal lilhom dwar dik it-tarbija. U kull min semagħhom baqa' mistaġeb dak kollu li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tosf qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejnha u bejn ruħha. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura, issebħu u jifaħru lil Alla għal kull ma kienu raw u semgħu kif l-anġlu kien qalilhom. Meta wasal it-8 jum biex li t-tifel jagħmlulu iċ-ċirkonċiżjoni, semmewh Ġesu bl-isem li kien taħ l-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Il-kelma tal-mulej. Meta wasal it-8 jum biex li t-tifel jagħmlulu iċ-ċirkonċiżjoni, semmewh Ġesu bl-isem li kien taħ l-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Dan it-8 jum li aħna qegħdin niċċelebraw illum 8 ijiem qabel it-twelid wara t-twelid tal-mulej, li t-tifel ta' Marija jingħatalu isem li jfisser ħafna. Inħossu wkoll li huwa isem attwali, isem li għandna bżonnu. Qabel xejn kien isem li l-anġlu taħ qabel ma din it-tarbija tnislet fil-ġuf. Għaliex l-anġlu Gabriel meta jagħmel il-proposta lill-mamà ta' Ġesu li kellha tkun omm Alla, jgħidilha u inti issemmih Ġesu. Wara it-tnissil l-anġlu tal-mulej, skont kif jirrakkontalna l-Evanġelju skont San Mattew, fil-ħolm jidher lil Ġuseppi jgħidlu la tibżax tieħu lil Marija għandek, għax dak li għandha fil-ġuf tnissel bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, u lil Ġuseppi wkoll jgħidlu u inti ikollha tifel u inti issemmih Ġesu. Hemm din it-tradizzjoni qawwija ġifieri li l-isem ma jingħatax bil-fantasija la ta' Marija u lanqas ta' Ġuseppi, ingħata legalment minn Ġuseppi, mill-missier, imma magħżul minn Alla. Għaliex l-isem Ġesu ifisser il-missjoni ta' din it-tarbija.
Xi jfisser l-isem Ġesu? Jew inkella bl-Aramajk Jexua. Alla isalva. Alla Salvatur. U aħna għandna bżonn nifmu llum qegħdin niċċelebraw il-maternità ta' Marija, iċ-ċirkonċiżjoni u l-isem li jingħata lit-tarbija tagħha u li nifirħu b'din il-missjoni. L-Anġlu stess ifisser l-isem li l-Marija jgħidilha għax hu għad isalva lill-poplu tiegħu minn dnubietom. Xi ħaġa wkoll li tingħat lil Ġuseppi. Aħna għandna bżonn nintrefgħu minn dnubietna mill-egoiżmi tagħna. Minn dak kollu li jassarna għandna bżonn. Kemm hi ħaġa sabiħa li llum niftakru f'dik il-talba għażiża minn jaf kemm il-darba smajtuni nirrepetuha u permettuli ngħidilkom se tisemgħuha kemm il-darba. It-talba li għallimna San George Preka, Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. U aħna llum inħossu dan il-bżonn u nilqgħu lil Mulej li b'risposta għal dan il-bżonn tagħna jgħidilna illum twelidilkom Salvatur. Din it-tarbija li llum 8 ijiem wara twelid tagħha tissemma bl-isem għażiż Qaddis ta' Ġesu. Lil Ġuseppi l-Anġlu jgħidlu wkoll kif se jsalvana l-Mulej f'isem li ngħata fil-profezija ta' Iżajija, Emanuel. Alla jsalvana qabel xejn billi jkun Alla magħna, mhux Alla l-bogħod. Alla li jgħader in-noqqasijiet tagħna. Bħalma se nkantaw fit-Tedeum fl-aħħar tal-Qudies llum ma stmerx jinżel fil-ġuf ta' Verġni biex isalvana. Rid jiċċappa smana kif ngħidu aħna meta nkunu qegħdin nitkellmu fit-triq. U ma dak siċċappast, Alla iċċappas magħna. Ma stmerx lilna li ħalaqna fuq ix-xbija tiegħu ġie biex jillustra naqra din ix-xbija tiegħu. Għax it-tabnet tappannija aħna. Is-Salm responsorjali llum nistgħu ngħidulu proposta għas-sena l-ġdida. Eħenna lina Alla u jberikna. Għax din il-pandemija tant ikkomplikata, naraw xaq ta' dawl, wasal il-vaċċin, u mbagħad insibu li hemm varjant li jittieħed iżjed malajr. Donna qegħdin nomu u nozzu, mbagħad nerġgħu nozzu mal-ewwel. U t-tentazzjoni li taqta' qalbek mhix żgħira. Illum aħna u ngħidulu grazzi, irridu ngħidulu wkoll ħenna lina u berikna. L-istedina hija li aħna nkunu ta' għoża għal xulxin. Meta aħna nitolbuh iħenna lina, qegħdin nimpenjaw ruħna li nħennu għal xulxin. Għax hu għallimna nitolbu hekk, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. Meta jien nitlob lil Alla ħenna lija Mulej, qed nimpenja ruħi li nħenn għal ħuti, għal oħti, għal ħija. U l-ħnina li rridu nużaw ma' xulxin f'dan il-mument tal-pandemija hija li naħsbu f'ħadd ieħor, anke fid-deċiżjoni jekk nieħdux il-vaċċin jew le. Jekk nużawx ir-restrizzjonijiet ta' prudenza, dawn huma espressjoni ta' ħniena, għax il-ħniena mhux li taħfer lil xi ħadd li naqsek imma wkoll li turi għoża, imħabba. Ejjew nitolbu lil Mulej berikna, jatina sena tajba
għaw min jgħid sena aħjar, sena tajba. Nilqgħu kollox minn għandu, imma nagħmlu ħilitna, nagħmlu il-parti tagħna. Din hija xi ħaġa li tlobna minna l-mulej. U se jkollna nagħtu kont tal-mod kif ngħixu ir-responsabbiltà tagħna lejn anfusna u lejn xulxin. Anki għaliex fis-sena l-ġdida li se tibda minn hawn ftit sigħat oħra l-Awstralja diġà bdiet, aħna rridu nkunu tassew solidari ma' xulxin. Ħadd ma joħroġ minn din is-sitwazzjoni waħdu. Ejjew ninsewha di l-aħwa. Jiena okej, kulħadd okej. Le. Jiena nkun okej meta verament ikun kulħadd okej. Meta kulħadd ikollu biċċa ħobs jiekol fuq il-mejda tal-ikel, kulħadd ikollu sens ta' sikurezza vera, kulħadd ikollu il-garanzija li kulħadd mill-kbir sa' żgħir qegħdin nagħmlu dak kollu li nistgħu biex inħarsu is-saħħa ta' xulxin. Mulej, bħallum ingħatajt dan l-isem sabiħ, dan l-isem qaddis. Ħenna lina u berikna. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmur, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-nubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew irresqu t-talb tagħna llum u niftakru dik it-talba għażiża u qasira. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Mulej Ġesu, prinċep ta' slim, wetta il-Knisja fil-ħidma tagħha biex twassal is-slim tiegħek il-bnedmin kollha ta' rida tajba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, dawwal il-fema tas-setanin tal-art biex jifmu darba l-dejjem li l-paċi ma jġibuwix billi jkabru dejjem aktar il-ħażniet tagħhom tal-armi qerrida tal-gwerra, imma billi jkunu sinċiri fil-kliem u l-emil kollu tagħhom. Nitolbu. Mulej Ġesu, saħħaħ fiż-żgħażagħ tagħna l-imħabba għall-oħrajn, is-solidarjetà ma' min qiegħed ibati minħabba l-inġustizzji tal-bnedmin ħuthom u l-ħerqa kontra kull ħaġa tista' ġġib il-firda u l-ġlied fis-soċjetà tal-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, għati l-mistrieħ ta' dejjem lil-mejtin ħutna u daħħalhom fis-saltna tiegħek tal-għena id-dawl u sliem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, wettaqna bil-grazzi tiegħek biex inħabirku dejjem għall-għaqda u l-paċi bejnietna
u nżommu l-bot minna kull xorta ta' violenza u ta' ħsara. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqat talbtana bl-interċessjoni ta' Marija Alla. Watina l-grazzja li aħna nifmu kemm tħobbna billi nħarsu lejn il-ħarsa ħanina ta' ommok. Int li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla inti fit-tjubitek tibda kull ġid u twasslu fil-milja kollha tiegħu. Għamel li aħna niċċelebraw il-festa tal-imqazza Alla inħossu l-ferħ tal-grazzja li jint tiżra fina u nitennew bil-frott kollu tagħha bi Kristu sina. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr. Unfaħruk, imberkuk, unxandru il-kobor tiegħek fil-maternità ta' Marija Dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat li d-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Jifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk ismawwiet mas serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima inkantawlek.
Għaddi issa sewint mulej inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejnata biex minn rajħ ibati, ħalħos, ratti l-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mill-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Ommalla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rina nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin.
danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħidnu bit ta' dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infeha. Għal dawk li qed isegwu fuq il-mezzi tax-xandir, ngħidu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nirċevik ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u niqpa' nħobbok għal dejjem. Amen.
ninsaw. Te Deum laudamus. Incessabili voce proclamant. Sanctus Dominus Deus Pleni sunt celi et terra, Maestatis gloriae Tuae. Prophetarum laudabilis numerus. Per orbem terrarum sancta confitetur ecclesia. Venerandum tuum verum et unicum
bis-sagrament tiegħek. Għamel din it-tqarbina tkun tiswilna għal ħajja ta' dejjem. L-inna li għandna x-xorti nisqarbu bil-imqazza Marja dejjem Verġni hija Omm ibnek u Omm il-Knisja bi Kristu Sidna. nitolbu u Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalletilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan
għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġi u l-qaddissin kollha tiegħu.